Xufier tat-taksi mis-Somalja li ismu ma jistax jixxandar bordni tal-qorti ġie illiberat wara li l-mara li xlitu l-istupra bosta drabi tant li ħareġet ilha ħafritlu u waqqet l-akkużi kontrih. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello intqal li l-mara li toqgħod fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u li wkoll hija mis-Somalja marret tagħmel rapport li l-imputat kien stupra bosta drabi. Hija marret tirrapporta flimkien ma' social worker. Il-mara qalet li kienet iltaqet mal-imputat fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa f'Novembru u ddeċidew li jiltaqgħu. Hi qalet li kien hawn meta r-raġel beda jagħmel avvanzi fuqha u qaltlu li mhix interessata la darba mhix miżżewġa. Minkejja dan u qalilha li setgħu jiżżewġu wara u bekk kellhom x'jaqsmu sesswalment. Tliet ġimgħat wara rrealizzat li kienet ħarġet ilha u bekk stedinha biex tmur toqgħod miegħu. Tul ewwel żewġ iljili iraqdet waħedha, iżda mbagħad bdew jorqdu flimkien. Itelqet mid-dar wara 6 ijiem. Wara dan ir-rappurtatu qalet li ma kienitx tagħti il-kunsens tagħha. Ammettiet ukoll li riċentament ċemplitlu biex imur għalija mill-isptar. Huwa wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni għamlet talba biex tinstema' xhieda tal-allegata vittma li riedet tirtira l-akkużi anke għal fatt li huwa missier it-tarbija. Hija qalet ukoll li tixtieq li tkompli relazzjoni tagħha miegħu u li jrabbu t-tarbija bħala familja. Meta mistoqsija hija qalet li ma tibżax dwar x'jista' jiġri wara li twaqqa' dawn l-akkużi. L-avukati Cynthia Tomosaulo u Sean Gabriel Azzopardi deru f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali flimkien mal-Ispettur Joseph Busuttil. Minħa l-oħra d-difiża kienet immexxija mill-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb.